Ovvjament min joqgħu effettwatu min pereżempju kien qed jaħseb biex imur għal vaganzi Malta jew f'pajjiż ieħor. Di wara li ġraw l-isplużjoni fl-ajruport, l-ajruport kellu jingħalaq u ovvjament biex issiefer issa trid issib jew ajruporti oħrajn fil-Belġju jew arranġamenti alternattivi bħalma fil-fatt tagħmel Malta. Skejjel u kindergartens ta' tfal minn dawk li jaħdmu mal-istituzzjoni Ewropej għalqu għalkemm fil-fatt millum kellhom ukoll jagħlqu kindergarten speċjalment ħabba l-vaganzi tal-għid, jiġifieri forsi dik effettwat inqas milli kieku ġiet matul is-sena. Ovvjament tħossok tħoss li hemm iżjed riskju milli kien hemm qabel, jiġifieri din xi ħaġa li teffettwa l-ħajja ta' kuljum għalhekk tuża trasport pubbliku. Ovvjament dak li jkun dejjem anke jekk m'għandux għażla oħra li jażel dak is-servizz, dejjem tħossok iktar attent minn x'jista' jiġri. Jiġri bħala komunità ovvjament kulħadd effettwatu b'mod differenti anke minn pereżempju noqgħodx proprja Brussell imma fid-dintorni teffettwah mod ieħor. Ma ġeneralment tħossok affettwat fis-sens ta' li tipprova tibqa' timxi bil-ħajja kien jista' jkun normali ma ċerti affarijiet inbidlu. Ekku, kif qed inti bla dubju l-ħajja titkompli, però illum issa li għaddew jumejn minn dakinhar, kif rajt il-komunità Belġjana tkompli bil-ħajja tagħha? Ma nafx hekk hux ħabba wkoll il-vaganzi tal-għid, imma l-arja biex ngħidlek mhux daqshekk tqila daqskemm kienet Novembru li għadda meta kien hemm il-lockdown ta' 4 ijiem fejn pratikament xejn ma kien qed jinfetaħ u xejn ma kien qed jiċċaqlaq. Kien hawn ħafna avvenimenti li kienu kanċellati, avvenimenti pubbliċi ta' teatru x'nafien, però is-sitwazzjoni mhix qed inħossha li hija daqshekk ta' tensjoni daqskemm kienet Novembru li għadda. Ħafna Belġjani ppruvaw ikomplu kemm jistgħu. Sar ħafna saru manifestazzjonijiet, espressjoni ta' simpatija wkoll. Ovvjament xi ħaġa tqila fl-arja tibqa' dejjem.